Tressa il-qorti b'taħrika Matthew Grek li jiddeskrivi li l nifsu bħala ex-gay li fi klimu i-konverta għall-eterosessualita per u emmin nisrani tijaw. Mi tress u id-diretturi tal aġenzija PM News, Mario Camilleri u Rita Bonnici, li u b'mod dirett xandira li matula Grek i il-prattika legali tal-terapija tal-konverzjoni għal persuni gay. It-tlet persuni ġew mixlija li kisru laħd dwar l-affermazzjoni tal-orientazzjoni sessuali, l-identita tal-ġeneru u l-espressjoni tal-ġeneru billi reklamaw it-terapija tal-konverzjoni. Jek jinstabu ħatja et jaffaċċjaw sentenzi potenzjali ta' ħabs sa' ħames xur, flimkien ma' multa ta' bejn 1000 euro u ħames 1000 L-avokat Emi Bedzina fi Mario Camilleri u Rita Bonnici sostna li dan u għakasi komplikat fil waqt li oġġezzjona li l-klienti tijaw iġu akkużati fl imkim ma U għasostna li mandom xinżammu responsabli għal dikjarazzjoniet li saru min xaħatiħor u talab li l-kazijiet ikunu separati. L-avukat Cedric Mifsud li dera l-parte ċivile fl-imkien l-avukat Ian Barbara irrimarka li l-akkużati kienu deru l-koll fuq l-istess program. Sosna li separazzjoni tal każijiet ma tejn xejn fil-kors tal-ġustizja u ti-rizulta bizvdew min biex jinstema l-kas. Il-Maġistrat Monika Vello osservat li Metju Grek kien prezenta rikors il-bira axija li fih ta talab li xiexida ta' d-difiza jieġdu permesta ta' link. It-talba l-video conferencing ġit finalment meċħuda mill-Maġistrat. Il-qorti qalet l-avukat bedżina li x-xida tiegħu kienu se jinstemaw kollha f-seduta wahda il każ ġi d tal l-ġunju me tal-orti set jisma l-isċida ta' diviza kolla. Grubżar ta' individwi mill-organizzazzjoni kristjana evangelika River of Love u mill-parti tal-lemin estrem Aba inġabru u d qorti orti kantaw bappoċ għall-akkużati.